il komissjoni Permanenti kontra il-korruzzjoni ma sabetċej ħazin fil-deputat laburista it tabib Michael Farrugia dwar laqa li kienet saret Gimfenek fenek din għalet li jisodisfatta li t-nejn id-diskutow il-bini ta' Portomazo u lebda pjani dwar l zviru fl-imriħel fi soltu akkużi tiegħu Arnold Kassola kien talab li sir din l-investigazzjoni erba' sinilu b'akkużi u konġenturi imbottata ukol mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-konfront tad-Deputat Laburista. Minkejha dan kull allegazzjoni u konġentura minn Kassola u l-Partit Nazzjonalista ġew imxejna mill-Kummissjoni. il kommissjoni qalet li kienet sodisfatta tinkonkludi li ma ssib xejn ħażin fl-aġir tad-Deputat Laburista, partikolarment mill-ispjegazzjonijiet li natat u anke mill-evidenza li nġibet d qudiema ir-rapport tagħha tpoġġa fu l mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti mill-Ministru għal ġustizja Johnny Attart, Il-Kummissjoni immexxja mill-imħallef emeritu Lorenz Quintano, l ex Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo u l-Avukat Filipp Magri.